Li Alla jkellimna primarjament permezz tal-kelma mqazza tiegħu. Li dalgħodu ħankomplu naqraw mill-Vanġelu skont Mattew, kapitlu 18, minn vers 21. Imbagħad Pietru resaq lejh u qallu: Mulej, sakemm il-darba hija jidneb kontra tiegħi u naħfirlu. Sa 7 darbiet? Ġisu qallu: jien ma ngħidlekx sa 7 darbiet, iżda sa 70 darba għal 7 darbiet. Għalhekk is-saltna ta' Smewit tixxebbaħ ma' wieħed sultan li rid jagħmel kontijiet mal-qaddejja tiegħu. U beda jagħmel kontijiet, u wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent inġib qudiemu. U billi ma kellux minn fejn iħallas, sidu ordna li jinbih u martu u wliedu u kull ma kellu u jitħallas id-dejn. Il-qaddejja għalhekk inxteħed fl-art u qiemu u jgħid: ja Sid, hu paċenzja bija u jien inħallsek kollox. Imbagħad sid dak il-qaddej ġietu ħniena u telqu u ħafirlu d-dejn. Imma dak il-qaddej ħareġ u sab wieħed minn sħabu li kellu jagħtih 100 dinier u ħabat għalih u qabdu minn griżmejh u jgħidlu: ħallas dak li għandek tagħtini. U sieħbu nxteħed f'riġlejh u talbu jgħidlu: hu paċenzja bija u jien inħallsek kollox. U dak ma rridx. Iżda mar u tefgħu il-ħabs sa ma jħallas id-dejn. Meta l-qaddejja sħabu raw x'ġara, sobjhom wisq u marru qalu lil sidhom kull ma ġara. Imbagħad sidu wara li sejjaħlu qallu: ja qaddej ħażin, ħfirtlek dak id-dejn kollu għax tlabtni ma kienx imissek tħennu kollha l-qaddej sieħbek bħalma jien kelli ħnina minnek. U sidu għadab u rħieħ f'idejn il-Manigoldi sa ma jħallas id-dejn tiegħu kollu. Hekk ukoll missieri li hu fi Smewit jagħmel ukoll lilhom jekk kull wieħed minnkom ma jaħfirx minn qalbu lil ħuħtieħdu. Amen. Ejjew nitolbu. Mulej missier qaddis infaħruk li inti Alla qaddis, fik m'hemm ebda ħażen, inti ma taħmilx il-ħażen, għajnejk ma jaċċettawx il-ħażen mulej għaliex int Alla safi u pur fik innifsek. Nirringrazzjawk li int Alla ġust u għalhekk inti titħallas u tikkastiga dnub mulej, imma nirringrazzjawk ukoll tal-li inti Alla missier ħanin. Tal-li inti tħenn għal dawk kollha li jarfu id-dnub tagħhom, li jindmu li jitolbuk maħfra mulej. Int lil dawn taħfrilhom kompletament, darba għal dejjem mulej, ħtijietom kollha huma x'inhuma. U nirringrazzjawk dalgħodu tal-li inti ħfirtinna missier. Meta aħna dorna lejk fin-nuqqas tagħna, fid-dnub tagħna inti ħfirtinna ħtijietna kollha. Mhux biss darba imma wkoll ripetutament meta aħna nidimbu niġu għandek nitolbuk maħfra mulej sinċira, nindmu u inti taħfrinna darba wara oħra mulej. Għalhekk nirringrazzjawk ta' dil ħniena kbira li aħna rċevejna minn għandek. Ejna dalgħodu hekk kif inti twassilna l-kelma tiegħek biex nirċivuha mulej b'sottomissjoni, ejna ħalli dil-kelma tkun hi illi tiffurmalna l-ħsieb tagħna, illi tiddireġina fl-emil tagħna mulej fil-prijoritajiet ta' ħajjitna. Ejna permezz tal-Ispirtu tiegħek ejn li ħanitkellem u l-dawn ħut li ħajsemgħu biex jien nitkellem bl-imħabba kif tixtieq inti u ħuti jirċievu l-kelma tiegħek b'attenzjoni u b'sottomissjoni. U dan dejjem mulej biex inkomplu ninbidlu u nsiru aktar u lidek su binu bniet jixbħu fil-karattru l-ibnek Ġesu Kristu, ħuna kbir. Għal-glorja kbira tiegħek dan nitolbuh. Amen. Mela fis-seklu 17 ħareġ dizzjonarju stramb ħafna, id-dizzjonarju tax-xitan. U fost il-kliem li ma ssibx tifsira tiegħu hemm il-kelma maħfra. Ma niskantawx mhux hekk li l-maħfra tkun nieqsa mid-dizzjonarju tax-xitan. Għaliex ċertament hu laqat talab maħfra u rċieva l-maħfra u żgur wisq inqas qatt ma ħafer. Però nistaġbu nitniktu meta
il-maħfra ma narawix preżenti u attiva fil-ħajja tal-Kristjan. Hemmhekk iwa. Nistaġbu meta suppost il-Kristjan huwa xi ħadd illi huwa riċevitur tal-maħfra, dik il-maħfra mingħand Alla, huwa xi ħadd li Alla ripetutament fil-kelma tiegħu jikkmandah biex bħalma riċeva l-maħfra jaħfer. Il-maħfra hija żejt l-aħwa li żomm il-magni ta' kull relazzjoni jaħdmu jiffunzjonaw b'mod fin, smoothly. Alright? Kull relazzjoni fil-familja, fil-knisja, mal-ħbieb, mal-ġirien, il-maħfra żomm di relazzjoni għaddejja smoothly. U fejn nieqsa, fejn mhijiex applikata meta jkun hemm bżonn, dik ir-relazzjoni eventwalment ħadd iġġamja, ħadd jieqaf u anke jekk titkisser. Allura jekk irridu konna relazzjonijiet sani bejnietna, hemm bżonn napplikaw il-maħfra. Meta dina jkun hemm bżonna. Fil-fatt Alla għax jaf dal-bżonn jikkmandana biex naħfru. Pereżempju fl-Efesin 4:32 naqraw hekk. U kunu benevolenti ma' xulxin, kumpassjonali, taħfru xulxin bħalma wkoll Alla fi Kristu ħafer lilkom. U fil-Kolossin 3:12 naqraw, ilbsu mela bħala l-mażulin t'Alla, qaddisin u maħbubin, sentimenti ta' modrija, benevolenza, umiltà, manswetudni u paċenzja. Issapportu l-xulxin u aħfru l-xulxin. Jekk wieħed għandu l-ment kontra xi ħadd, bħalma appuntu ħafrilkom is-sit, hekk ukoll għamlu intom. Alla jikkmandana naħfru. Issa veru, il-maħfri hija problema għal ħafna minna. Hija problema. U dana jista' jkun għaliex jew għadna ma fimniex sew x'tinvolvi il-maħfra. Inkella għandna konfużjoni dwar x'inhi eżattament kif ħanaraw. Mhux biss imma meta biex niġu biex nagħtu l-maħfra lil min offendina nintaqgħu ma' diversi ostakli u diffikultajiet. U allura faċilment naqtaw qalbna. U niddeċidu li jew minwarbu u jew ma nobdux dan il-kmand ta' Alla. Però jiena konvinti li jekk ikonna stampa ċara sewwa tat-tagħlim tal-Bibbja fuq x'inhi l-maħfra u bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu anke ċertu pariri prattiċi jirnexxielna nelbu ħafna minn dawn id-diffikultajiet u allura jirnexxielna naħfru lil dawk illi offendewna. Meta xi ħadd jgħidlek tagħmel xi ħaġa, normalment hija ħaġa naturali tistaqsi għalfejn. Għalfejn. U l-ewwel mistoqsija nistaqsu aħna għalfejn. Bħala Kristjani imissi nagħtu l-maħfra il dawk li offendewna. U ħanibdew minn hawn. Hemm raġunijiet għala ma jmissniex. Ġifieri aħna ma naħfrux pereżempju biex inħossu aħjar. Din hija idea żbaljata. Okej ħafna jgħidulek aħfer għax meta taħfer tinħeles, tneħħi pis, tneħħi toqol minn fuq spallejk. Din hija forma ta' terapija, tħoss relief. U ħafna jgħidu naħfer għalhekk. Din hija r-raġuni biex inti tħossok aħjar. Ħatħossok aħjar eventwalment, però din mhix ir-raġuni fundamentali li l-Bibbja tgħidilna biex naħfru. Għax dan huwa żball, jekk toqgħodu tirrealizzaw x'inhu l-iżball ta' dar argument. Il-focus fuq min qiegħed. Fuqek. Fuqek biex tħossok int aħjar. Alright? Mhux fuq min weġġajt, mhux fuq min offendejt, u jekk aħna l-maħfra tal-Alla nħarsu lejn Ġesu kif ħafer. Ġesu l-focus tiegħu min kien fuq innifsu jew l-oħrajn. Ġesu ħafer għall-oħrajn. Mela l-ewwel raġunament huwa żbaljat, ma naħfirx biex jiena inħossni aħjar, biex ninħeles minn xi toqgħod għalkemm riżultat ukoll iva eventwalment ħanħossni aħjar. Però mhux l-iskop fundamentali f'mod tajjeb dina għax nisbaljaw fuq dil ħaġa. Naħfru mela għaliex l-ewwel nett kif smajna, aħna kmandati naħfru. Alright, il-Kristjani jekk jirraġuna għalli kmandani biex naħfer, mela jien naħfer u maħfra mhix option, laqas hija xi ħaġa sabiħa, kemm min għajsu li taħfer ukoll vera, mhux dik ir-raġuni. Jien Alla kmandani biex naħfer u jiena bħala ibnu rrid nobdih u għadmir tiegħi li nobdi l-kmandamenti tiegħu. Mhux biss imma naħfer ukoll għaliex jiena nammira il-maħfra divina. Jekk għattu attenti għaż-żewġ skritturi għalkemm hemm oħrajn, aħfru kif
bħalma jew appuntu għax Alla ħafer lilkom fi Kristu. Mela jiena tant nammirad il-maħfra li Alla tani li irrid nimita wkoll. U dik hija raġuni oħra. Meta jien nammira xi ħaġa allura rrid insir bħalu. U rrid nagħmel bħalu. Dik hija raġuni għal aħna jmissna naħfru. Ukoll naħfru għaliex aħna irċevejna il-maħfra. Jiena rċevejt il-maħfra u allura niftakar kif Ġesu ħafer lili u allura ma nistax ma naħfirx il-dawk li jonqsuni. Meta jiena nqast, meta jiena dnibt u rċevejt il-maħfra minn Alla. U għadni nidneb, u għadni mmurant Alla u nirċiv il-maħfra mela allura imisni kif smajna fl-ewwel qari wkoll ngħaddi l-maħfra għal dawk li offenduni. Naħfru wkoll għaliex jekk ma naħfrux, pereżempju, l-missier ma jaħfrilniex. Jekk naqraw f'Mattew 6, isemgħu. Għax jekk taħfru lin-nies l-offiżi tagħhom, se jaħfrilkom ukoll missierkom ismewwieti. Imma jekk ma taħfrux lin-nies, lanqas missierkom mhux se jaħfrilkom l-offiżi tagħkom. Ma kemm nistgħu ngħidu ħafna affarijiet, però il-kliem huwa ċar. Jekk ma taħfirx il-missier ma jaħfirlekx. Jekk ma taħfirx it-talb tiegħek ma jkunx effettiv. Mattew 5, vers 23. Jekk mela tkun qed iġġib lotja tiegħek lejn l-artal, ġifieri titlob, qed tqim mill-Alla. U hemm tiftakar il ħuk għandu xi ħaġa kontrik, ħalli hemm lotja tiegħek quddiem l-artal, mur l-ewwel ikkonċilja magħhuk imbagħad ejja u offri lotja tiegħek. Taħfirx, ibqa' irreżisti u t-talb tiegħek ma jkunx effettiv. Jekk ma taħfirx tibqa' l-sir ukoll. John MacArthur jgħid hekk ara, il-maħfra tkisser il-ktajjen, qarsa tal-gburija, tħassir ta' nfusna u vendetta li waslu għad-disprament għal relazzjonijiet miksura u telf ta' ferħ. Min ma jaħfirx huwa l-sir. U jekk tibqa' ma taħfirx, tibqa' l-sir ta' ħafna minn daw is-sentimenti li semmejna. Jekk ma taħfirx, m'għandek ebda dritt u jgħid tissejjaħ Kristjan. Għajt li trid tkellem paċ, evangelizza, jekk ma taħfirx m'għandek ebda dritt. Tissejjaħ għaliex? Għaliex waħda mill-evidenzi ewlenin li inti Kristjan hija propju il-maħfra, li inti tkun kapaċi tgħaddi il-maħfra tal-inqas li inti għandek fik, ħanamlu hekk, ħanamlu iktar faċli. Dispożizzjoni biex taħfer, għal tal-inqas trid taħfer, imma jekk ma tridx, jekk qalbek jibsa, ma tistax tissejjaħ Kristjan. John Owen jgħid hekk ara l-maħfra nagħtu lill-oħrajn ma tottenix il-maħfra lina nfusna, imma jekk ma naħfrux lill-oħrajn inkunu qed nagħtu prova li aħna nfusna maħniex maħfura. Prova li inti m'intix maħfur. Mela, nibdew narawna għax tista' tkun x'inhi l-maħfra biblika, ġifieri xi tfisser li taħfer biblikament. U dan importanti l-aħwalix għaliex ħafna minna għandna dejat mawġet wara l-maħfra, m'aħniex konxi. Ħafna minna għandna dejat żbaljati li dawn ġew minn fejn, number 1, mill-psikoloġija moderna. Ma nafux, ma qas ndunaw, meta l-psikoloġija moderna ddaħlet fin fil-Kristjaneżmu, mhux tal-li għamlet enitu l-Kristjaneżmu, imma il-Kristjaneżmu beda jinbidel u jiġi sekondarju għal-psikoloġija moderna. U mhux biss jista' jkollna dat taħwit dell-influenza, imma wkoll għandna nuqqas ta' informazzjoni dwar x'tgħallem il-Bibja. Allura nibdew nivvintaw aħna x'naħsbu aħna jew x'nisimgħu l-oħrajn jgħidu dwar il-maħfra u dawna jieħdu posthom. Daqs li kieku l-maħfra din. Mentri kif ħanaraw l-iskrittura tgħidilna u tallimna b'mod ċar x'inhi l-maħfra Biblika. Number 1. Il-maħfra Biblika mhijiex kwestjoni ta' feeling, ma nħaltux il-maħfra propja ma li wieħed iħossu maħfur. Okay? Xi ħadd staqsa Luteru, tħoss li dnubitek maħfura? U Luteru wieġeb le, ma nħoss li dnubiti maħfura, naf li dnubiti maħfura għaliex hekk jgħid Alla f'kemtu. Mela, ma naħfirx għax inħoss li għandi naħfer, jew għax ikolli aptit naħfer. Okay? Il-maħfra mhix biss sentimenti, iżda kif għadni jgħat ta' obbedjenza lejn Alla. Quote li Corrie ten Boom kienet qalet hekk ara. Il-maħfra hija qatt tar-rieda
u r-rieda kapaċi tiffunzjona tkun xi tkun it-temperatura tal-qalb. Qegħdin tifhmu jew le, m'hemmx għalfejn tħoss xi sħana biex taħfer, le, il-maħfra hija qatt tar-rieda tiegħek. Okay, mela allura mhix kwistjoni ta' feeling, toqgħodx timxi fuq il-healing, fuq il-feeling. Tħoss li għandek taħfer u tistenna sakemm tħossok li għandek taħfer. Laqqas hija apoloġija l-maħfra. Din nara waħda mill-kbar mill-influenzi tal-psikoloġija. Sorry, jiddispjaċini. Mhix maħfra dik, sorry. Għaliex hemm post ta' sorry, kif mhux ħażin, imma mhix biżejjed meta hemm id-dnub involut. Meta hemm l-offiża involuta, mhix biżejjed. Sorry tot, għal dawk li mġibiet, li mhumiex dnub, żbalji innoċenti u bla ħsieb li inti bnidem jagħmel, għal dawk għajt sorry. Ħanieħdu eżempju, pereżempju kellek raġel u mara, kellhom argument, kienu barra, waslu d-dar, daħal ir-raġel, fetaħ il-bib u kien hemm ir-riq u stabat il-bib fuq il-mara. Miski intortament, vera jew le. Ma dak sorry, forsi għax ta' finti ma qadx attent, imma hemm sitwazzjoni oħra. Waslu, fetaħ il-bib u sabbatula f'wiċċa bir-rabja. Hemmhekk ħaġa oħra. Hemmhekk is-sorry mhix biżżejjed, hemmhekk titlob maħfra. Qegħdin taraw, hemm differenza kbira għaliex meta tajt jiddispjaċini, mhix l-istess bejn meta tajt aħfirli. Fl-ewwel kull ma sar anke hawnhekk, u li wieħed qed jgħidlek x'qed iħoss. Mhux hekk, I'm sorry, qed inħoss jiena, qed inħossni sorry, lilek ma titolbok tagħmel xejn, vera jew le. Mentri l-maħfra poġġi impenn fuq min ġie offiż. Okay? Mentri sorry ma tagħmellek xejn lilek. Ħudu eżempju forsi ieħor. Immaġina inti għandek ballun. Dak il-ballun huwa l-offiża tiegħek. Id-dnub tiegħek kontra min għandek quddiemek. Meta tgħidlu sorry, bad dak il-ballun u qatt isek tilab naqabih min għandek quddiemek ma m'għamel xejn. Qatt ħares lejk, forsi ma jafx ħaqbad iwieġbek u għaddejni. Dik hija l-apoloġija. Il-maħfra x'inhi? Meta jgħidlek aħfirli, dak jaqbad il-ballun u jixħitulek. U inti taqbad dak il-ballun. U xi trid tagħmel tagħti il-maħfra. Tixħtu lem. Tixħtu lem. Qed tarawx differenza minn sempliċiment sorry kif tħossok inti il-maħfri iktar minn hekk. Għalkemm fil-maħfra hemm mumenti wkoll fejn inti tista' tgħid sorry. Importanti nifhmu d-differenza għax anke hawnhekk għandna influwenza ħażina dwar x'inhi l-maħfra. Il-maħfra qasija sempliċiment li inti timminimizza l-offiża. Jiġi ħadd jgħidlek aħfir, u le ma ġara xejn, ma ġara xejn. U le x'jiġifieri ma ġara xejn. Jekk dineb kontra tiegħek, jekk ġi talbek maħfra ġara mela ma ġara xejn, mela allura m'intix qed minn għalek qed taħfer bil-tgħid u hija ma ġara xejn. Le, lanqas ma inti tipprova tifhem l-offiża, anke u l-psikoloġi jgħidulna li taraf kollox u li taħfer kollox biex nippruvaw nifhmu l-individwu. Ifhem naqra li xamillek hekk għax huwa sebaħ dalab u kif tispiċċa minnu l-vittma miskin u mela m'hemmx dnub għax mhux hekk tispiċċa tasal għal dak il-punt li ma xejn ħażin għax dan għall-familja, ċirkostanzi, u dak id-dnub tiegħu spiċċa fix-xejn għax pruvajt tifhmu. Hija iktar minn hekk il-maħfra, mhix li tipprova timminimizza waqqas tifhem l-offiża. Għalkemm dawn noqogħdu attenti jistgħu jkun hemm ftit minnhom li nistgħu nużawhom. Pero mhix dawk prinċipalment, ħalli ma nitfixklux. Il-maħfra biblika għalkemm nistgħu ngħidu ħafna. L-ewwel ħaġa li tiftakru l-aħwa fuq il-maħfra biblika hija din. Tqisu wix waħedha. Tqisu wix waħedha daqs li kieku vakum. Il-maħfra biblika meta taħsbu fuqha u tiġi biex tapplikawha dejjem għajdu li qabilha irid ikun hemm l-indima u l-istqarrija ta' dnub u li warajha irid ikun hemm ir-rikonċiljazzjoni. Meta l-Bibja tkellem fuq il-maħfra dejjem tqisha hekk. Ma jistax ikun hemm maħfra jekk m'hemmx l-indiema u l-sqarrija ta' dnub. U l-maħfra ssir għalfejn biex tissewwa relazzjoni miksura minħabba dak id-dnub. U din importanti tifhmuha. Taf kemm aħna nżbaljaw anke ma' Alla issa, kemm tisma' nies mulej aħfirli għax ma tlabx pereżempju naf traskurajt it-talb. Alright, number one. Kellek indima inti sinċira, indima sinċira tafu xiġifieri u xek, il-ġifieri deċiżjoni tbiddel id-direzzjoni. U jekk waqt li titlob maħfra, deċiż li ħatibda issa ssewwi dak li inti għamilt ħażin, mela allura li minn għada ħibda ssib ħin għat-talb għax jekk le m'hemmx maħfra
biblika, hemm emozzjonijiet ħassejtek waqt laqa li titlob il-maħfra. Qegħdin tifhmu għadina mela l-maħfra dejjem tqisuha anke meta nqisuha f'relazzjoni mal-oħrajn, indiema u stqarrija ta' dnub aħfirli, u wkoll relazzjoni trid tissewwa. Importanti ħafna. Il-maħfra biblika hija konxu tar-rieda, deċiżjoni. U ovvja deċiżjoni inqanqla mill-imħabba u l-ħniena lejn min offendik, deċiżjoni inqanqla mill-grazzja. Alright, hija deċiżjoni wkoll li ma nżomm xejn kontra min offendini. Tiddeċiedi, mhix ħanżomm aktar dan id-dnub u nibqa' naħseb fuq. U meta xi ħadd jgħidlek jew meta inti tajt jaħfirlek, qed tagħti wegħda solenni. Alright, anke tiftakruha, hija tagħti wegħda solenni illi mhux ħaterġa' semmi dik l-offiża u tqanqal dik il-kwistjoni, la miegħek innifsek. Alright, la ma dak li jkun u lanqas mal-oħrajn. Dik hija ma tgħid naħfirlek, qed tagħti wegħda daqshekk, issa mietet hawnhekk. Fil-fatt huwa impenn. Jgħidu li l-Kristjan li jaħfer tkun impenjat li jaqbad dak id-dnub, dik l-offiża u jordmu fil-passat biex ma jaffettwalux il-futur. U għalhekk ħafna jgħidu li Kristjan mirtiżom ċimiterju mdaqqas u fih jitfen l-offiżi tal-oħrajn, titfinhom hemmhekk. Irridu nkonna dan iċ-ċimiterju attiv biex min joffendina, min jidneb kontra tagħna naqbdu il-maħfra u tfinnija hemmhekk. Lil min għandna naħfru, anke hawnhekk tiskantaw l-idejat folot illi hawn, li għalmuna lil min għandna naħfru. Daw issibuhom ta' ġifieri anke f'ċriki Kristjani. Dawk iċ-ċriki karizmatiċi, pereżempju dawk is-soza seminars li jitkellmu fuq inner healing u healing of memories, min għandu dik l-esperjenza aħna nafu li l-ereżiji li naraw lil min għandna naħfru ta' barra minn hawn. Pereżempju, mhux lil Alla, tafu li hawn min jgħidilna u jgħallimna li intrittat il-maħfra lil Alla. Għax Alla b'xi mod naqsek meta pereżempju ħadlek il-missierek. Mela allura naqsek u inti taħfer il-Alla, x'assurdità, x'ereżija. Bħal dak li qallu Alla qatt jista' jagħmel xi ħaġa żbaljata ħażina u li Alla għandu bżonn il-maħfra tiegħek. Imma din ukoll insibuha. Inti taħfer il-Alla. Għamel session ta' talb u l-mulejn aħfirlek. Assurda, ereżija kbira. Laqqas pereżempju ma rridu naħfru nazzjonijiet, denominazzjonijiet il-xulxin, gruppi ta' l-knisja sħiħa li offendejtek, imkien ma nsibu għadin. L-iktar insegwu l-eżempju ta' Stifnu li talab għal dawk li kienu ħajħaġruh u anke l-eżempju ta' Sidna Ġesu illi fuq is-salib talab għal dawk illi kienu qegħdin isalbuh. Semmek iewa, imma ma tiżistix maħfra lil poplu sħiħ, lil knisja sħiħ, il-Kattolċi jaħfru l-Metodisti, dik mhix maħfra biblika, mhix qatt sabiħ forsi dak li jkun in-nies jgħidu wara kemm hija ħaġa sabiħa, ma mhix il-maħfra biblika ma nsibuha mkien. Lanqas irridu naħfru lil mejtin. Tgħiduli, ċertament la jmissa nitolbu għal mejtin jew lanqas nimmaġinaw li qegħdin nitkellmu magħhom. Billi dawn la jistgħu jindmu kif għadna u lanqas jitolbuna maħfra. Ma allura ma tistax inti taħfirhom. L-iktar huwa li fit-talb tiegħek inti tajt il-Alla li inti għandek ix-xewqa, id-dispożizzjoni li taħfer il-missierek jew l-oħtok li b'xi mod offendew u li għandek determinazzjoni f'qalbek li ma żżomm xejn f'qalbek għalihom. Semmek, ma mhux li taħfrilhom u li jaħfer il-missieri u tagħmel xi session ta' talb dan il-mod. Alright, semmek nistgħu naslu mal-mejtin. Oħra tajba din, aħna maħniex kmandati u fil-Bibja mkien ma ssib li aħna rridu naħfru lil nfusna. Int obbligat taħfer lilek innifsek. Issa hawnhekk ukoll din hija naqa' triki kif ngħidu hekk għaliex f'ċertu sens aħna rridu naħfru lil nfusna. Pereżempju C.S. Lewis jgħid, jekk Alla jaħfirli, irrid naħfer lil innifsi, altrimenti inkun qed inqiegħed li nnifsi bħala tribunal ogħla minnu. X'qed jgħid C.S. Lewis? Li rridu naħfru nfusna mhux eżattament. Qed jgħid li jekk Alla ħafirlek nubietek, toqgħodx tibqa' inti tewdem fuqhom, daqshekk issa tlaqhom. Qegħdin tifhmu f'dak is-sens forsi nistgħu ngħidu taħferlek innifsek, imma l-bqija
il-maħfra ngħatatlek. Il-maħfra ingħatatlek. U f'dak is-sens biss. Allura, jekk noqgħod naħfer lil nnifsi, rid noqgħod naħfer ripetutament, qed ngħid li allura l-maħfra tal-Alla ma rċevejtix verament. Okay? U bl-ebda mod ma rridu noqogħdu naħfru lil nfusna. Mela, rridu naħfru lil min? Lil dawk l-individwi. Okay? Illi naqsuna b'xi mod jew ieħor. B'xi offiża li ġabet firda bejnietna. Mela inti, alright, jekk xi ħadd dineb kontra tiegħek, offendik u dik l-offiża ġabet del firda fir-relazzjoni, il-dak trid taħfirlu. Mela number one, u minu. Okay, jista' jkun it-tifel tiegħek, jista' jkun ir-raġel jew l-mara, anki hawnhekk kemm tintaqa' ma' nies lest li jaħfer il kulħadd imma mhux il-mara, hemmhekk l dik le, fimt, jew it-tfal jew il-ġen. Bla distinzjoni l-maħfra Biblika, mingħajr distinzjoni ta' xejn. Jinkludi ġifieri l-kulħadd u minu. Taħfer lil dawk li huma indenji. Ma jistħoqilhomx li inti taħfrilhom. Il-maħfra Biblika hekk inti taħseb li kien jistħoqlok li Alla jaħfirlek, u żgur li le. Mela min weġġak tajt, le ma tarax, mela dak ara ma tafx jagħmel ma jistħoqlux lil dawk li ma jistħoqilhomx. Inti trid taħfrilhom. Ma ħaqqux il-maħfra, ma ħaqqux, anzi probbli ħaqqu min jaf xiex, imma lil dawk in-nies trid taħfrilhom. Taħfer, u din hija importanti, lil dawk li jindmu u jitolbuk taħfrilhom. Jew għal tal-inqas li jersqu lejk u jammettu illi huma naqsu. Żbaljaw, għamlu dnub b'dak id-dnub weġġawk, offendewk u jistqarruha verbalment miegħek. Luqa 17. Naqraw hekk ara. Jekk huk jidneb widbu. U jekk jindem, smajtuha, u jekk jindem aħfirlu. U jekk jidneb kontrik 7 darbit matul il-jum, u 7 darbit idur lejk, jindem, u jgħid nindem, aħfirlu. Okay? Kemm hija importanti di l-maħfra għaliex hija riflessjoni wkoll tal-maħfra tal-Alla tingħata għal dawk li jinmu. Alla jaħfer il dawk li jiġu għandu jitolbuh maħfra. Mhux hekk ma jaħfirx il-min jibqa' jiġi għal biebu minnu. Alright? Il-dawk illi jitolbuk maħfra. U aħna l-maħfra Biblika għallek mandana naħfru l-dawk li jiġu u jitolbuna maħfra. Importanti ħafna. Mistoqsija li ġiri nistaqsu wkoll li għadina. Liema offiżi imisni naħfer jien, kull offiża, kollox, kull nuqqas, Alla ħares. Alla ħares għal kull offiża rridu nimxu dan il-prinċipju. Nispjega lil-nifsi. Kieku nejjew. Fil-fatt naħseb 8 minn kull 10 offiżi li nirċievu faċilment inwarbuhom minn moħħna. U m'għandniex għal bżonn nidħlu f'din l-erja ta' maħfra. U Alla jafa dina. Fil-fatt fl-ewwel Pietru 4 itina jipprovdilna mod kif niddiljaw ma' ħafna minn dan nuqqasijiet. Okay? U naqraw hekk ara. Fuq kollox, araw li jkollkom imħabba ferventi, jew kostanti għal xulxin, għax l-imħabba tagħti kwantità kbira ta' dnubiet. L-imħabba tagħti kwantità kbira. Hemm ħafna offiżi li ma jkunux saru b'intenzjoni, b'traskuraġni li aħna rridu nħalluhom għaddejjin. Ma ġara xejn f'dan is-sens huwa. Okay, għaliex ma kienx hemm dak id-dnub intenzjonat li jweġġag u jkisser ir-relazzjoni ta' bejnietna. Għal dawn l-offiżi rridu napplikaw dal-prinċipju li l-imħabba tagħti. Għall-oħrajn għad-nubiet li ġabu firda fir-relazzjoni tagħna allura le. Hemmhekk irridu napplikaw il-maħfra. Kemm il-darba jmisna naħfru smajnija. U mhux biss smajnija, il-mulej Ġesu nnifsu jallimna rridu naħfru liberament. Ripetutament bla limitu. Dik hija li smajna trid taħfer bla limitu. Ma tistax tgħid issa daqshekk. Darba, darbtejn, tlieta, il-maħfra Biblika tgħidlek aħfer bla limitu. Għax Alla hekk jaħfer lilek. Mela, kull darba li min offendik jersaq lejk u jtolbok taħfirlu b'indiema sinċira, trid taħfirlu. Ma tistax tgħid toqgħod toddhom u tgħid issa daqshekk. Il-ktieb intela ma nistax nagħmel ċimiterju mimli, m'għandix fejn nitfen iktar.
ixtri l-art, għat itfen iktar. Ripetutament, all right, bla limitu. Kif imisni naħfer? Mistoqsija li ġieli neħlu fuqha, ismawa din. Inti obbligat taħfer u tinsa? Aħfer u insa. Disik nisemawa. X'taħsbu? Inti obbligat taħfer u tinsa? Iva l-ewwel nett. Fis-sens li skont il-Bibja tinsa ħafna drabi hija ekwivalenti għal taħfer. Alright, fil-Bibja meta ħafna drabi nsemmu l-kelma tinsa tfisser taħfer. Pereżempju, fl-Ebrej 8 naqraw hekk. Għallet jitkellem. Se naħfer l-inikwità tagħhom u dnubhom mhux ħaniftakara iżjed. Alla ma jistax jinsa, hekk jew mhux hekk. X'qed jgħid? Alla ħajinsa le. Jinsa u jaħfer l-istess ħaġa. Fil-Bibja ħafna drabi. Mela allura jekk inti qed tgħid isma' naħfer ta' ma mhix ħaninsa, taf x'qed tgħid? M'iniex ħanaħfer. Mela f'dak is-sens inti obbligat taħfer u tinsa. Però f'sens ieħor le. Le. Jekk raġel kien infidil lejn martu, qatt ma tista' il-mara għax għandha memorja qatt tinsa l-adulteru tiegħu mhux hekk, mela f'dan is-sens ma tista' qatt tinsa. Okay, tifhmu mela naħfer u ninsa iva fis-sens li trid tinsa u taħfer kif Alla, però le għax ħatibqa' fil-memorja tiegħek u mhux tabxej li kultant ħatiftakar fiha u trid tiddilja magħha b'mod sew. Tajba hawnhekk mela l-mod li taħfer maħniex obbligati naħfru u ninsew f'dan is-sens. Jien obbligat naħfer semmejniha kontinwament, okay? Ukoll dina nsibuha fil-Bibja jekk għadtu attenti fl-Iskrittura qrajniha naħfer mill-qalb. Ġenwinament. Mhux ġi xi ħadd għallek naħfer wija, okay, naħfirlek. Sinċerament mill-qalb trid taħfirlu l-bniedem, verament mill-qalb. Jiġifieri dik il-kelma naħfirlek li ħarġet minn barra trid tkun espressjoni tar-realtà minn ġewwa. Okay, minn ġewwa. Mhux għal wiċċ in-nies, mhux biex tidher sabiħ għal dak li ġi le. Sinċerament, mill-qalb din sibu aħfer mill-qalb. Ġewwa toħroġ imbagħad naħfirlek minn barra. Ukoll taħfer bla dewmien. Jew kif ngħidu ma toqgħodx tinki. Jiġi xi ħadd stenna mhux issa tax għaddi m'iniex lest. Għaddi m'iniex lest jew għax għandi bħalissa tiftaħlix jiġi r-raġel ħajtu mhux issa x'għandi. Le, meta xi ħadd jersaq lejk u jitolbok taħfirlu bla dewmien. Bla dewmien u bla inkejja. Importanti. Mingħajr termini u kundizzjonijiet din oħra naħfirlek immeżat wara imma x'qed tagħmel termini u kundizzjonijiet. Naħfirlek, boom, full stop. M'hemmx terms and conditions fil-qiegħ, la bitri kbar u aqqas bitri żgħar wara ta' moħħok, assolutament le. Allura bla riserva mentali. Okay? Naħfer bla ma noqgħod nitħassar lil innifsi ukoll, dak mhux il-mod li l-Iskrittura ta' toqgħodx miskini naqra jindejjem hekk kemm jinbeżżul, fim kulħadd weġġani. Le, le. Alla ċetta, Alla ħafirlek aħfer minn ma toqgħod titħassar lek innifsek. Din hija stampa li l-Bibja tgħidilna u tagħtina dwar il-maħfra Biblika. Dejjem ftakru kif Alla ħafirna. Dawn l-affarijiet kollha narawhom fil-mod li Alla jaħfrilna u aħna naħfru xulxin. Ma nistgħux ma nsemmux id-diffikultajiet jew l-ostakli niġu magħhom. Għax tistgħu tgħidu li iwa rrid naħfer ma mbagħad nibdew problemi. Kif u nibda nintaqgħu ma' dawn l-ostakli. Hemm ħafna. Hemm dawk l-ostakli ovvju bħas supervja, il-qalbibsa tiegħek, dawn malaj vera tidentifikhom taf. Jekk int superf, jekk inti għandek rabja fik u ma trix taħfer, taf bihom dawk u jalla tiddilja magħhom. Bil-grazzja tal-Alla u bil-mezzi li Alla jagħtik. Okay? Dawk huma ovvji, però mbagħad hemm ostaklu kbir, komuni ħafna. Il-mara jew ir-raġel li qatt ma jitolbok maħfra. Xi ħadd li offendik illi ma jiġix jitolbok maħfra. Jew għar minn hekk illi hu konvint illi da ma meġi ħażin. Assolutament, problema. Għax inti ħassejtek offiż u ħassejtek offiż mhux għax sensittiv jew sensitiv għażejjed, għax vera saret offiża gravi u ħadd ieħor allura ma jiġix jitolbok maħfra jew qas biss jammetti jew konxu li jagħmel x'ħadd tagħmel f'dan il-każijiet.
Kull każ, ovvjament nistgħu nagħtu parir differenti, però ħantikom ftit għajnuniet. X'tista' tagħmel f'sitwazzjoni hekk? Number one, nevitaw imġibiet ħżiena. Okay, ġifieri rridu noqogħdu attenti li l-imġiba tagħna tkun imġiba Kristjana. Issa, min ma jiġix jitolbok maħfra, kun konxu li probabbli jista' jkun li mhux Kristjana. Mhuwiex imwieled mill-ġdid. Mela allura kif ngħidu tistennix imġiba Kristjana minn min mhux Kristjan. All right? Jiġifieri kun konxu li hawn dan in-nies, dan it-tip ta' nies. Li tintebaħ bidnubek li tasal biex titlob maħfra tiegħu hija mġiba li ġiem lill-grazzja t'Alla. U mhix minn natura umana biss. Okay, ġifieri wis probabbli minn mhux qed jitolbok maħfra mhuwiex Kristjan. Jista' jkun li ignorant. Ignorant mhux għax ma jafx jgħod, ignorant imma ma jafx miskin kif jitlob maħfra, jew ħadd qatt ma għalmu dwar il-bżonn li jitlob maħfra, kun konxu dak forsi qatt ma sema dak li qed tisma' int illum. U allura ma jafx li suppost jagħmel dawn l-affarijiet. U wkoll wis probabbli min ma jitlobx maħfra huwa insecure fih innifsu. Ew min huwa insecure mhuwiex ħajammetti li żbalja mhux ħajammetti illi dineb u jitlob maħfra. Taf dawn il-każijiet mela rridu nġibu ruħna bil-għaqal b'dan il-mod. Number one, nurruhom imħabba, forsi dan drajna nismawa, Luqa 6:27. Iżda lilkom li qed tisimgħuni ngħid ħobbu lill-edewwa tagħkom, ġifieri dawk li weġġawna, għamlu tajjeb lil dawk li jobodukom, birku l dawk li jisktukom, itolbu għal dawk li jimmaltrattawkom. L-ewwel ħaġa, jekk irċevejt offiża, ħobb trid turi imħabba. It-tieni u importanti ħafna. F'Mattew 18 naqraw hekk. U jekk ħuk jidneb kontrih, ismawha, muru rih id-difett tiegħu bejnek u bejnu waħedkom jekk jisemak tkun irbaħt lil ħuk. Mela, l-ewwel nett iċċerta ruħek li għandek l-imħabba tal-Alla lil persuna. Itlob lil Alla tik l-imħabba. T-tieni pass mur u rih id-difett tiegħu. Kif mhux blajjat fil-mument tajjeb din nistgħu ngħidu ħafna affarijiet, però bniedem trid tapproċċjah u turih li dineb u li offendik. Okay, b'attitudni tajba u ħafna affarijiet oħrajn, però trid tmur u tgħidlu. Min jaf x'tkun ir-reaction tiegħu m'għandekx garanzija, però r-rwol tiegħek huwa li tmur u turih bid-dnub tiegħu. U mbagħad nitolbu għalihom biex jindmu. Nerġa' ngħid fuq l-eżempju ta' Stifnu ta' Ġesu, itlob għaliha biex mhux biss issa sema minn għandek illi naqas illi dineb, imma biex Alla b'xi mod iwasslu għall-indiema. Għaliex mhix faċli, bħalma tafu li mhix faċli intom. Tmorru titolbu maħfra, ma allura itlob għaliha biex il-mulej iwasslu. Mulej għejnu ħalli jindem, ħajjiġi jitlob maħfra. U tingħata l-maħfra u tissewwa relazzjoni. U mhux biss itlob għalih, però dejjem ibqa' disponibbli u qalbek miftuħa biex meta jasal il-mument, meta dak il-miraklu iseħħ, isibek miftuħ u lest biex tilqgħu. Ta' fit-2 Korintin 2 l-Apostlu jagħti parir tajjeb ħafna. U jgħid hekk ara. Kien hemm tafu il-każ ta' dak il-ħu li dineb u jgħidilhom hekk il-ġemgħa. Biex hekk għall-kuntrarju jmiskom aktarx taħfrulu u tfarġuh li b'xi mod it-tali ma jinbelax b'niket eċċessiv. Konsegwentement neżortakom biex terġgħu taffermaw imħabbitkom lex qed jgħidilhom. Meta da jindem u jerġa' lura ilqgħuh. Kunu lesti li tilqgħuh. Importanti wkoll allura mela illi nżommu din l-attitudni dejjem miftuħa biex meta jiġi bniedem jitlobna maħfra isibna lesti li nagħtu ilu. Mhux biss imma mbagħad kif għadna aħdem biex ir-relazzjoni tissewwa. Mhux hekk jekk kellek relazzjoni miksura, ara kif tista' ssib metodi u mezzi biex issaħħa dik ir-relazzjoni u tkun terġa' restawrata. Sintendi da jrid jieħu żmien. Jekk nieħdu l-eżempju ta' xi adulterju ta' infedeltà, il-fiduċja ma tingħatax minn lejl għan-nar, vera, imma aħdem, għajt isma' rrid nerġa' nibda naftar, rrid nerġa' nibda nagħti ċans, okay? Għaliex dik parti mill-maħfra. Okay, u kull darba li inti ħatiftakar terġa' talbek maħfra, ħfirt x'ħajġri, ġimgħa wara terġa' tibda taħsef dak id-dnub.
neħħih mill-ewwel. Neħħih mill-ewwel. Għal 77 darba anke f'dan is-sens. Ħfirt, dik kellu id-dejn, credit note, għattajta u ħraqta, għajtlek innifsek, ma diċ hemm. Daqshekk, m'għandux dejn iktar miegħi. Dawn huma ftit pariri prattiċi għalkemm f'kull każ nistgħu nagħtu iktar skont iċ-ċirkostanza. Mela, xi ħadd qal li aħna l-bnedmin qisna skos rizzi f'basket tax-xibka. Hekk iddeskrivewna, niċċaqalqu u daqqa inti tnigges il xi ħadd u daqqa xi ħadd ħajnigges lilek. Allura wis probabbli aħna weġġajna xi ħadd, offendejna xi ħadd u b'riżultat ta' dan ir-relazzjoni tagħna tkisret. Wis probabbli xi ħadd offendina. Jekk inqasna aħna, ma tantx tkellimna di fuqha, bħala Kristjani imissna nitolbu l-maħfra. Nindmu u nitolbu l-maħfra l-min weġġajna. Bil-għaqal, dejjem jekk hemm bżonn nitlob parir mhux taqbad mur fuq xi ħadd tgħidlu isma' jiena mort inxerdek ta' jew għax tista' tara s-sitwazzjoni, itlob parir kif tipproċedi imma mur u irranġa jekk inti inqast. Jekk offendew bħala Kristjani l-number 1 irridu niddiljaw bl-offiżi b'mod sewwa, ma nistgħux. Aħna nissejħu Kristjani u ngħid ara ħampattijielu. Ħampattijielu, dik mhix attitudni, rispons ta' Kristjan. Lanqas billi żżomm f'qalbek u tibqa' tewden. Lanqas pereżempju tista' tibqa' tilaba tal-vittma, titħassarlek innifsek biex minn għalek ikollok xi ċertu power fuq l-ieħor. Għax issa weġġak darba, offendik darba lur issa nibqa' l-vittma ħalli nibqa' b'ċertu power, jitħassarni jkollu qisu jaqdini. Le, lanqas irridu nilabbuha li ma weġġawnix, li qisu mhux xejn, affaċċa għaliex jekk weġġak, jekk dineb kontra tiegħek dik hija realtà. Lanqas taħrab mir-realtà. Xejn minn dak kollu. Jekk ġarab toffiża trid taħfer u tiddilja mal-maħfra b'mod bibliku. Mela, ftakar, u nikkonkludu hawnhekk, ftakar illi l-maħfra mhix tmiem fiha nnifisha. Ġo moħħok, ftakar. Dejjem trid tkun preċeduta mill-indiema u l-istqarrija u dejjem lan tagħha huwa ir-rikonċiljazzjoni. Ta' relazzjoni miksura. Dejjem attenti li ma jkollkomx idea tal-maħfra li hija influenzata mill-psikoloġija moderna jew mill-immaġinazzjoni ta' moħħkom. Aħna għandna tendenza nieħdu shortcuts ta' għalhekk. L-apoloġija sorry x'inhi hija shortcut. Mhux iħfef tajt sorry milli tidħol f'dal komplikazzjoni forsi li semmejna attenti. Żommu l-idea ta' x'inhi l-maħfra mill-iskrittura. Tippruvawx issibu shortcuts. Ftakru wkoll li mhix ħaġa vera li tajt ma tistax taħfer. Il-Kristjan ma jistax jgħid ma nistax naħfer. Hija skuża. Ma tridx taħfer. Ma tridx iwa. Imma mhux ma tistax. Alla jgħinek, Alla jtik il-grazzja, Alla jtik l-għajnuniet, Alla jtik il-mezzi, imma tajtx ma nistax naħfer. Għax dik hija skuża. Importanti ħafna. L-aħwa l-messaġġ tal-lum ċertament ma jkoprix dak kollu li hemm xi tajt fuq il-maħfra, għaliex il-maħfra huwa suġġett vast. Però nittama li permezz tiegħu nkunu mqanqlin, anke forsi fil-bidu ta' din is-sena. Illi nimpenjaw ruħna biex jekk għandna relazzjoni miksura fi żwieġ, fil-familja, nimpenjaw ruħna biex insewwuha. Tħallux l-affarijiet għaddejjin. Jekk int Kristjan, int xi ħadd li rċevejt il-maħfra sabiex tagħti l-maħfra. U jekk hemm regola li suppost tmexxi l-ħajja tiegħek tafu x'inhi, jien maħfur biex naħfer. Maħfur biex naħfer. Amen.